Id-dinja da xokjata minn attakki terroristiċi li nar il-ġemma laqtu tlet kontinenti. Tul il-jum ta' tal ta' turisti tal mit il-Tunezija, wara l-isparar tal-massa ħalla minn tal-inqas 38 persuna mejta, f'dak li jtikun deskritt pala l-ar attak terroristiku fl-istoria moderna ta' Tunezija. Saħan sitra kienem linji tal-ajru li wafq u t tjeriet lejn il-pajis u l-gvernala madwar 8 moskeja fejista jkun et jitwassal messaċ favur il-violenza. Fossi turisti mil-quta fit-Tunezija hemm numru ta' Anglizi bil-Prim-Ministru ta' Renjoni David Cameron għalli u għam bil-kas l-istess palmu għam dak li ġara fi Franza u l-Kuwait. Il-Gvern Malti esprima kondoljanzi mal popli tal pajjiż involuti u dwar il-kas i tal ministru Joseph Muscat f'intervista li set xandar il-ħat fil-oddu fuq għan radio. Għalli għam diversi riflessjoni iċi siru fostom dwar kif id-dinja d-deja min situazzjoni ta' instabilta' fej kontrarju għal dak li kien jiġri qabel l-għadu mhuwiex pajjiż imma organizzazzjoni. Il-Prem-Ministru appella biex ma sirx karikatura ta' situazzjoni u jkun hemm min li din hija bejn ir-reliġjonijiet. Mistoqsi dwar is-sigurtà f'Malta f'dawn iż-żminijiet ta' taqlib, il-Prem-Ministru qal il-Gvern qed jieħu l-prekawzjonijiet. L-allarmiż mużejjed ma jagħmel ġid lil ħadd. Jien jekk ikun hemm ta' periklu, mill-ewwel wieħed li mmur fuq it-television, mmur in-nies, u nejt l isma għanna problema ġiet iflegjata situazzjoni ta' periklu kull ħadd joqgħod attent għax il-ewwel wieħed ma rridx il ħadd jingiref għax ma kunu xedna xi Il-Prim-Ministru tenna l-Gvern Malti jikkopera ma' gvernijiet oħra fost oħrajn bibdil ta' informazzjoni. Il-kwistjoni hija dejjem l-intelligence. Jifieri xi kuq isir sabiex fil-pajjiż wieħed jara li ma jkunx hemm situazzjoni ta' allarm. Jien sallum il-ġurnata salbi raflaċi jastess fejn tkellimt ma' s-servizzi ta' sigurta ta'na, tkellimt ma' l-polizzija, tkellimt ma' l-forzi armati, tkellimt ma' l-servizzi sigriti, ma' s-servizzi ta' sigurta. Il unaf u jien konxu bħala persona persuna responsabli minn dan kollu um, bil-monitoring li ku għati jisir.